Aħna nemnu fl-individwu għaliex kull individwu huwa importanti. Huwa essenzjali li kull persuna jgawdi l-milja tal-ħajja u jkun kuntent. Dan il-kunċett li jemmen fih il-Partit Nazzjonalista. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kellima l-inklużjoni u l-kwalità tal-ħajja David Aġus waqt it-tnedija tal-proġett Ċavetta għall-futur, ikkummissjonat mill-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u mill-Università ta' Malta. Dan il-proġett innovattiv jikkonsisti f'10 video CVs li juru l-kapaċitajiet u l-potenzjal ta' 10 persuni b'diżabilità intellettwali. David Aġus saħaq li għalkemm sar ħafna xogħol f'dan is-settur fadal ħafna iktar xi jsir għal persuni b'diżabilità intellettwali u flimkien mal-bqija tal-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jaħdem sabiex iħares il-bżonnijiet bażiċi ta' dawn l-individwi. Samantha Paġ Gazan, il-Kummissarju għal persuni b'diżabilità, saħqet li l-għan ta' dan il-proġett huwa li jisfida l-perċezzjonijiet żbaljati dwar in-nuqqas ta' abiltajiet f'persuni b'diżabilità intellettwali, partikolarment fejn jidħol ix-xogħol. Il-membri tal-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità flimkien mal-membri tal-Università ta' Malta saħqu li dawn il-video CVs se jintużaw bħala parti minn pakkett ta' riżorsi online li juri l-potenzjal tal-parteċipanti kif ukoll joħloq riżors għal min iħaddem u professjonisti varji biex japprezzaw il-kapaċitajiet ta' persuni b'diżabilità intellettwali. Dawn il-video CVs ser ikunu disponibbli fuq il-YouTube channel u l-Facebook tal-Università u c-CRPD.